Sit ta' bar fil-Gudja ntuża l-skopijiet partiġani mill-medja tal-Partit Laburista u fit-48 sija tħalla waħdu għalkemm qed jipprova jiġbed l-attenzjoni għal mod kif ġie kwotat. Steven Tedesco ta' kumment lil ġurnalista tal-Medja Laburista dwar it-tħassib tiegħu u tas-sidien ta' bars u każini oħrajn li minħabba li l-gvern għalaq l-istabilimenti qed jitilfu ħafna flus, speċjalment minħabba stok li qed jispiċċa jiskadilhom. Kim dan il-ħsieb laqal li għalmenu l-għajnuna finanzjarja mweda mill-Prim Ministru għas-sidin tal-bars u l-każini tista' taffilhom ftit mill-pis. Iżda l-skopijiet purament partiġani kif spjegalna u stess, il-Medja Laburista għatat il-kumment ta' Tedesco b'tali mod li faħħar biss il-weda li Roberta Bela għamel fuq il-Facebook. Weda li sissa ħadd għadu ma jafxejn kif se titħaddem, ħlif li l-gvern se qassam €1,000,000 bejn il-ħwienet kollha li sissa għadhom qed jinżammu magħluqa. Kuntent li ħajtina xi ħaġa li minnu mhux qabotu ma ġiex qed ikasna. U l-klipp tinqata' b'mod partiġan hawnhekk. Ma tattelaqniex qarrieħna bħal pajjiżi oħrajn. Dan ifisser li mal-bars u l-każini mhux mistennija jkunu inklużi l-snack bars u l-gabbani minkejja li anke huma ntlaqtu ħażin għax ma jistgħux ibijaw prodotti alkoholiċi. Barra minn hekk uħud qed jikkalkulaw li l1,000,000 bejn il-bars u l-każini kollha tfisser biss madwar €300 kull wieħed. Anke jekk se jkunu ilhom miżmu minn magħluqin għal aktar minn xarejn fosthom fil-perjodu tal-festi tal-miliet. Il-mod partiġan kif il-Medja Laburista għatat il-kumment ta' sit il-bar fil-Gudja wassal biex diversi persuni kritikawh u saħansitra ħasbu li għandu xi privileġġ għax hu xi bażużlu. Iżda ma' Net News, Steven Tedesco spjega li ma setax jaċċetta li l-kumment tiegħu tgerrem dak il-mod partiġan. Dan fil-waqt li esprima tħassib tiegħu jekk hu stess u se benefika mill-weda li jagħmel il-Prim Ministru la darba xogħlu fil-bar u part-time u mhux is-sors finanzjarju ewlieni tiegħu. Sa dan it-tant is-sit tal-bar qal li prova jagħmel kuntatt mal-Kamra tal-Aħbarijiet tal-Medja Laburista biex jitlob spjegazzjoni. Madankollu wara 48 sija minn meta xxandar il-filmat għadu ma natax l-ebda forma ta' sodisfazzjon.